22 notar ġdid fosthom 18 il-mara ingħataw il-warrant biex jibdew jaqdu ħidmithom fil-professjoni. F'ċerimonja fil-Belt, il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici fakarhom fir-responsabbiltà li ġorma ħadin il-professjoni. Il-Ministru inkoraġġixxa notara ġodda biex jimxu b'mod serju u etiku, speċjalment minħabba li x-xogħol tagħhom jgħin biex isaħħaħ ir-rota ekonomika. Qal li l-Gvern ħadem biex in-nutara ta' pajjiżna ikollhom xogħol aħjar u fakkar li kien dan il-Gvern li għall-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna daħħal il-kodiċi tal-etika għan-nutara. In-Nutar Ġenerali tal-Gvern Keith German qal li n-numru ta' nutara f'pajjiżna tela għal 375. Mhijiex kwistjoni ta' numru għaliex aħna noqogħdu attenti ovvjament li notar meta jieħu l-warrant huwa notar kwalifikat. Ovvjament bħalissa għaw il-tkabbir ekonomiku huwa wieħed tajjeb fil-pajjiż u xogħol għal notar hawn kemm trid. Però dan ma jfissirx illi aħna b'xi mod qed ngħidu li għandu jkun hemm ċertu ammont ta' notara u mhux oħra. Ġifieri dan huwa kors li llum huwa speċjalizzat li llum bniedem kif jidħol l-ewwel sena fl-università ma l-ewwel se jagħżel dak il-kors u mhux ieħor. U għażiet jgħid li bin-nuqqas ta' etika mhux biss jistgħu jtabnu r-reputazzjoni tagħhom iżda jistgħu jitfgħu wkoll f'dan l-ikraħ il-professjoni notarili. Iva l-appell tiegħi huwa wieħed kawt ħafna illi llum ix-xogħol notarili kiber huwa xogħol ta' responsabilità enormi, kemm fiskali, kemm ta' responsabilità, lealtà lejn l-Istat, lealtà lejn il-pubbliku in ġenerali. Allura notar irid iżomm bilanċ bejn dawn l-affarijiet kollha u jimxi b'mod rett u skont il-liġi. Matul iċ-ċerimonja l-Ministru Bonnici fakkar fix-xogħlijiet ta' restawr li għaddejjin fl-arkivi notarili li mistennija jkunu lesti sas-sena d-dieħla. Qal li ċ-ċentru se jkun wieħed ta' eċċellenza f'riċerka storika, konservazzjoni u investigazzjoni xjentifika. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.